x'inhu l-valur letterarju tal-kantilena? Il-kantilena fil-fatt fiha ħafna tipi ta' valur letterarju. Ibda biex hija espressjoni retorika, għajta lill-ġirien biex jiġu u jisimgħu sfortuna personali. Però barra minn hekk hija wkoll lingwaġġ allegoriku mill-bidu sal-aħħar. Meta l-poeta jistqar li waqa' f'bira mmieq jew inkella li waqgħetlu daru, dawn huma avvenimenti li m'għandhomx jittieħdu bħala ġrajiet realistiċi, imma għandhom jinftehmu fuq livell allegoriku bħala espressjonijiet li qed jikxfu gwaj fil-żwieġ tiegħu. Għandha wkoll aspett akustiku, pereżempju għandha ħiel qawwi ħafna ta' rima imbewsa, però wkoll apparti dal-karattru akustiku hija interessanti fil-mod kif timmodula t-ton. Tibta bajta ta' lament, imma fl-aħħar tispiċċa bajta determinata li d-dar għandha terġa' tinbena. Fi kliem ieħor li l-bniedem wara il-waqa' tiegħu, wara l-kollas tiegħu għandu jerġa' jqum, jitfarfar u jibqa' jimxi. Id-daħla tal-kantilena fej Brandanu Kaxxaru qal ħejji l-pinna lil Kaxxaru nitolbok jien isel magħruf ħalli jixtiequk in-ninfi ħadet ħsiebek il-muża tiegħek. Kif tfissirha? Jiena iktar milli l-kliem għax il-kliem jinftiem waħdu, infisser il-sinifikat importanti tiegħu. Brandanu qed jitkellem kważi seklu wara qaribu, Pietru, u qed jistqar li dan huwa oratur, huwa filosofu, huwa poeta. Meta hu jgħid dwaru kien jingħad, qed jimplika li dak li kien jingħad iktar minn darba. U jekk it-talba hija ħejju l-pinna lil Kaxxaru, allura dan kien magħruf għall-kitba tiegħu, għall-pinna tiegħu. Żid ma dan il-fatt li Pietru kien bniedem ġej mill-klassi l-kolta, jiġifieri kien imħallef, kien wieħed mill-membri tal-ġema tal-imdina. Żid ukoll il-fatt li l-familja nnifisha Kaxxaru kellha l-ogħla nies fis-soċjetà Maltija ta' dak iż-żmien. Jiġifieri Kaxxaru jew Kaxxarjo kienu nies li kienu kaptani fil-bastimenti, kienu mħalfin, kienu parti mill-gvern ta' dak iż-żmien. Da kollu jindika bniedem magħruf sew mis-soċjetà ta' dak iż-żmien. Fatt illi ikompli jżid l-importanza tal-kantilena għax jekk it-traċedja ta' dal-bniedem kienet daqshekk pubblika minħabba l-kariki li żammu, allura l-allegorija li għamel fil-poeżija tiegħu bil-fors li nftemet mal-ewwel, nftemet bħala referenza għal falliment tiegħu fiż-żwieġ. Però nixtieq inżid ma' dan ukoll il-fatt illi hu bil-poeżija umiljazzjoni pubblika bidilha f'suċċess estetiku. U patta xi ftit bil-ħila poetika tiegħu għall-umiljazzjoni li jiena nissuspetta li sofra f'dak iż-żmien. Taqbel ma' min jikteb li l-kantilena tixbaħ poeżiji oħra tal-istess żmien miktubin fl-Ewropa? Jien naħseb illi il-fatt illi hija miktuba b'mod daqshekk mirqum jurja bħala prodott ta' bniedem kolt. U bniedem ma jistax ikun kolt jekk ma jkunx jaf il-drawwiet u l-użanzi letterarji ta' żmienu. Fil-fatt fil-kantilena it-teknika li fl-opinjoni tiegħi l-iktar li tispikka hija l-allegorija. Hemm ukoll intertestualità mal-Bibja għax hemm referenza għal parabola li tissemma f'Mattew 7 dwar id-dar li tiġġarraf jekk tibniha fuq ir-ramel flok fuq il-blat, però li hu interessanti huwa il-mod kif waqt li Kaxxaru qed juża s-sorsi ta' żmienu u qed jużhom b'mod estetikament profond, jgħid jimmodifikhom ukoll. Pereżempju il-Bibja, l-intertestualità mal-Bibja juża b'tali mod li jippersonalizza il-parabola. Naħseb ukoll li anka x-xebħ li sar bejn il-kantilena u l-żaġal pereżempju jindika li forsi kien hemm dal-konnessjonijiet mal-kultura anki il-wirt anki tal-kultura arbija ta' dak iż-żmien. Però insibu kodba li jitkellmu fl-istess paġni fuq is-żaġal u l-kantilena tal-medjevali, tal-Ewropa medjevali. Ġifieri iva naħseb illi kemm jekk il-Bibja, kemm jekk l-allegorija, kemm jekk iż-żaġal, kemm jekk il-ġeneru tal-kantilena nnifsu, daw kollha jiġdu xebħ ma' użanzi letterarji li kienu rikki ħafna u qed jintużaw b'mod frekwenti dak iż-żmien.